Il-Prim Ministru Robert Abela jkompli insisti li s-sitwazzjoni hi taħt kontroll u dan minkejja li f'jumejn biss tilfu ħajjithom mill-anqas 5 persuni, raba, missirijiet, ommijiet, nanniet jew tzijiet. Li s-sitwazzjoni hija stabbli u taħt kontroll, nerġa' nagħmlu dan il-punt. Fuq Facebook, qariba ta' wieħed mill-vittmi kitbet tappella lil Abela biex ma jibqax jgħidlek u qaltlu: Aziz Prim Ministru, kieku s-sitwazzjoni taħt kontroll, in-nies mhux qed imutu, każijiet mhux qed jiżdiedu, l-isptarijiet mhux mifquwajn bil-pazjenti tal-COVID, kieku m'hawnx familji inkwetati għall-anzjani u vulnerabbli tagħna. Meta tolqtok mewta fil-familja minħabba l-COVID tinduna bil-weġa ta' qalb li tħoss. Iżda minkejja l-kritika d-deċiżjonijiet żbaljati li ħa fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew u li waslu għal splużjoni fin-numru ta' każi pożittivi u ta' vittmi, Robert Abela jibqa' jinsisti. Meta tagħmel analiżi tas-sitwazzjoni kollha ngħid ninsabu li f'pajjiżna anke kkumparat ma' pajjiżi oħra imxejna b'mod tajjeb ħafna. Sa dan it-tant, bil-festi tal-miliet jinsabu wara l-bieb, il-Prim Ministru ħabbar li l-bars u l-każini se jibqgħu magħluqin filwaqt li l-istabilimenti bil-permess ta' snekbar se jibqgħu ma jistgħux jibgħu prodotti alkooliċi. Deċiżjoni li skont il-Prim Ministru hija essenzjali biex ma jkomplix jinxteret il-virus minkejja restrizzjonijiet stretti li għandhom isegwu u diversi żjarat għall-arrieda li qed isirulhom. F'każ li dawn ma jsegwux ir-regolamenti hemm imposti multi qawwija. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista nnota kif skont studju ta' PwC aktar minn nofs in-negozji l-aktar dawk fis-settur ta' ristoranti qed jikkunsidraw li jagħtu essenzja lil numru ta' impjegati fix-xhur li ġejjin. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista appella lil gvern biex jestendi l-iskemi kollha ta' għajnuna fosthom il-wage supplement sal-aħħar ta' Ġunju li ġej biex jagħti serħan il-moħħ lill-imprenditori u lil ħaddiema.